Dik tal-ġimgħa kienet elezzjoni mis-silta fejn it-tlet ministri li kkontestaw għal kariga ta' deputat mexxej tal-Partit Laburista għall-affarijiet tal-Parlament ilkoll raw numru sostanzjali ta' voti. Fil-fatt, il-Ministri Helena Dalli, Chris Fern u Edward Cicluna ħadu persentaġġi ta' voti kull wieħed ta' bejn 26 u 40%. Il-Ministru Chris Fern kiseb 296 vot, fil-waqt li l-Ministru Edward Cicluna kiseb 249 vot. Il-Ministru Helena Dalli kisbet 199 vot u eventwalment ġiet eliminata minn din it-tellieqa. Madankollu qalet li din l-esperjenza ser isservija sabiex tkompli tkattar il-ħidma fil-Partit Laburista, l-aktar fost id-delegati li huma s-sinsla tal-partit. Sirna nafu aħjar ħafna id-delegati u l-bżonnijiet tagħhom. Issa nħarsu lejn quddiem kellna rebħa elettorali kbira biex inkomplu nwettqu il-manifest elettorali li l-poplu Malti eleġġiena fuq. Kollox kien hemm 756 delegat eleġibbli biex jivvutaw, li minnhom ivvutaw 745 delegat. Delegati li reġgħu jivvutaw biħġarhom fil-jum tas-Sibt fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat li wkoll xeħed il-vot tiegħu fin-nofs ta' nhar ta' filgħodu. Apparti li d-delegati l-bieraħ kellhom id-dmir li jivvutaw f'din l-elezzjoni huma vvutaw ukoll f'żewġ votazzjonijiet oħra biex jikkonfermaw il-mexxej Laburista Joseph Muscat u d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Chris Cardona. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ġab 99% fuqhom tal-voti tad-delegati, jiġifieri 733 vot favur. Id-deputat mexxej Chris Cardona ġab 88% tal-voti midfuqa, jiġifieri 639 vot. Dawn il-votazzjonijiet saru skont l-istatut tal-Partit Laburista, konferma li ssir wara kull elezzjoni ġenerali. Il-votazzjoni tal-lum bdiet fl-10 ta' filgħodu u tagħlaq fi ftit tal-minuti oħra.